that I will faithfully execute the office of President of the United States. the office of President of the United States. Tħabbret il-mewt tal-eks President Amerikan Jimmy Carter kellu 100 sena u għal-President Demokratiku li serva bissa l-mandat wieħed bejn l-1977 u l-1981. An America entering its third century with confidence and competence and compassion. An America that lives up to the majesty of its Constitution and the simple decency of its people. Il-Presidenza ta' Carter kienet miżawda bi sfidi partikolarment dawk ekonomiċi. L-ekonomija Amerikana kienet f'riċessjoni u kellu problemi serji ta' qatt. Iżda Carter kien strumentali biex jintlaħaq ftehim kruċjali bejn l-Eġittu u Iżrael. Ftehim li kien wasal fi żmien delikat. Kien ikkontribwixxa għal stabilità importanti fir-reġjun tal-Lvant Nofsani waqt l-eqqel tal-Gwerra Birda u t-tensjoni fir-reġjun. Kienet ukoll Presidenza markata bl-operazzjoni diżastruża fl-Iran biex jinħelsu ostaġġi Amerikani li spiċċat bit-8 ħajjiet Amerikani mitlufa. Iżjed tard fajtu Carter ħadem qatija favur soluzzjonijiet paċifiċi fatt ta' konflitti, fosthom f'missjoni ta' paċi fil-Korea ta' fuq għall-ambjent u favur id-drittijiet tal-bniedem. Ħidma li kien irrikonoxxuta għalija bi Premju Nobel għall paċi fl-2002. Sar it-tielet President Amerikan u wara Theodore Roosevelt u Woodrow Wilson li rebaħ il-Premju Nobel għall paċi. I'll be for peace and for making the world a better place. Il-bidu ta' Carter kien umni. Imweled f'Ġorġa u beda jaħdem fin-negozju tal-familja feli li kienu jipproduċu l-karawezz. Daħal fil-politika u fis-Senat Amerikan. Serva f'żewġ termini fl-1970 laħaq il-Gvernatur ta' Ġorġa. Beda jaħdem favur drittijiet ċivili fosthom dawk tas-Suez. Irrifjuta li jfaċilita l-kundizzjonijiet biex in-nisa jikkompromettu tqala. Kien ħafar pubblikament lil dawk l-Amerikani li ma rridux jiservu fil-gwerra tal-Vjetnam kienu kollu il-President Amerikan li installa panelli fotovoltaiċi fil-White House. Approvaw kolliġijiet biex jipproteġi medet kbar ta' artijiet fl-Alaska. Fl-2015 ħabba li kellu l-kanċer, marda li qatlet lill-ġenituri u l-tfal ħutu bnezz. Figura importanti f'ħajtu, Martu Roslin, mietet is-sena li għaddiet kellha 77 sena, Carter qal li dak li kiseb f'ħajtu kien dovut għaliha. Il-President Amerikan Joe Biden iddeskriva lil Carter bħala raġel ta' prinċipju. Il-President elett Donald Trump qal li l-Amerikani huma mdejna miegħu fil-gratitudni. Is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Antonio Guterres qal it-tmexxija ta' Carter kontribwit lejn il-kisba tal-paċi internazzjonali u anki lejn it-tisjih tas-sigurtà. Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono batet il-kondoljanzi. Irrimarkat li Carter ser jibqa' magħruf għall-impenn lejn il-paċi, lejn il-moralità u l-verità fil-politika u l-ħidma umanitarja. U dan anki wara li temm il-karriera politika. Il-Prim Ministru Malti Robert Abela qal li Carter ispira lid-dinja bil-ħidma favur il-paċi u drittijiet umani. U l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg qal li Carter jibqa' mfakkar bħala President ta' integrità u onesta.